Nsemmilkom jiena jisimni Father Antoine Borċ mill-parroċċa tal-Mosta. Ġejt ordnat saċerdot bħal bieraħ 20 sena ilu. L-ewwel 5 snin tiegħi kienu viċi fl-istess parroċċa tal-Mosta, imbagħad għamilt 5 snin ta' wara bħala kappillan ġewwa l-parroċċa tal-Imġar, imbagħad wara rġajt lura l-Mosta bħala rettur taż-żona pastorali Sant'Andrija u għal dawn l-aħħar 5 snin jiena direttur tal-istazzjon ta' Radju Marija ġewwa Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum niċċelebraw il-festa ta' San Luigi Gonzaga. Dan iż-żagħżugħ ta' 23 sena bien in-nobli u allura wkoll iben illi għax kien l-ewwel wieħed fil-familja seta' kellu poter u seta' u qawwa liema bħala prinċep ta' artijiet kbar u ta' potenza liema bħala. Iżda dan iż-żagħżugħ għalkemm seta' kellu kollox ta' din id-dinja, ried kollox tad-dinja l-oħra. Huwa għażel li jiċħad il-prima ġenitura, jitlaq kollox, jidħol mal-Ġiżwiti u jaqdi lill-fqar, speċjalment fil-pesta li kien hemm dak iż-żmien. Fil-fatt huwa miet bl-istess marda ta' dawk li kien jieħu ħsiebhom. Dan il-qaddis jibqa' magħruf l-iktar għal ħajja tiegħu ta' penitenza u għas-safa tiegħu. Għalhekk nitolbuh biex itina indiema sinċira u nistqarru l-ħtijiet tagħna aħna u nibdew din iċ-ċelebrazzjoni. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li l-komħuti li jien għad nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti. ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġli u lill-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti għażilt li San Luigi Gonzaga biex jimxi fit-triq il-perfetta bl-imħabba u blotja tal-ħajja tiegħu lil proxmu. Għatina l-grazzja li aħna wkoll mimlijin niedma u bqalb sinċira noqorbu dejjem lejn il-Mulej tagħna Ġesu li narawh f'ħudna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, jiena dan ngħid, min jiżra ftit jaħsad ftit u min jiżra ħafna jaħsad ħafna. Kull wieħed għandu jagħti skont ma jidhirlu hu minn rajh, mhux fuq il-qalb jew bil-fors, għax Alla jħobb lil min jagħti bil-ferħ. Alla mbagħad għandu l-ħila jfawwarkom kull xorta ta' barka, hekk li dejjem u f'kollox ikolkom kull ma hu biżżejjed għalikom u jibqalkom ukoll għal kull opra tajba. Bħalma hu miktub, huwa qassam bil-kotra u tal-ilfqar, il-ġustizzja tiegħu tibqa' għal dejjem. Dak li lil min jiżra jagħtih iż-żerrija u l-ħobs għall-ikel, jagħti ukattar iż-żerrija lilkom ukoll u jżid il-frott tal-ġustizzja tagħkom.
u intom tistanu b'kull ġid. Ħalli turu kull xorta ta' ġenerożità li biha permezz tagħna jitlaq innu tarat il-ħajr quddiem Alla. Il-kelma tal-mulej lil Alla. Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej. Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej. Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej li jitaxxaq ħafna bil-kmandimenti tiegħu. Setan fuq l-art ikun nislu, nisel it-tajbin ikun imbierek. Ħini il-bniedem li jibża mill-mulej. Ġid u għana ikunu f'daru, għal dejjem tibqa' l-ġustizzja tiegħu. Dawl fidlam ifeċċa tajbin, twajjeb u ħanin il-bniedem sewwa. Ħini il-bniedem li jibża mill-mulej. Iqassam u jagħti lill-foqra, għal dejjem tibqa' l-ġustizzja tiegħu. Rasu merfuqa bil-ġieħ. Ħini il-bniedem li jibża mill-mulej. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu għandu. Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Qisu li l-għemiel tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand missierkom li hu fis-smawiet. Mela, meta tagħmel karità tmurx iddoqq it-trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' wiċċ ieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżdint, meta tagħmel karità, idek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-leminija, biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi u missierek li jara l dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. U meta titolbu, tkunux bħal dawk ta' wiċċ ieħor, għax dawk jitolbu joqogħdu bil-wieqfa fis-sinagogi f'salib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżdint meta titlob, idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa għalaq il-bib warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi jrodlok hu. Meta ssumu, tqarsux wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wiċċ ieħor, għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmin. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżdint, meta tkun sajjem, idlek xarek u waħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem imma quddiem missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Meta San Luigi Gonzaga wasal biex issa jitlaq kollox, u allura issa li ħa kollox ħuh u beda l-mixja tiegħu biex jitlaq minn Kastiljone b'dispjaċir kbir għall poplu illi il-familja tiegħu kienet taħkem fuqhom għax kien prinċipat bil-biki f'għajnihom għax jafu li tilfu lil xi ħadd li kien se jagħmlilhom ġid kbir. U wara li xi ħadd minnu qallu inti taf x'in tagħmel, taf x'se titlaq għalilhom għax jiena rrid is-salvazzjoni. Mhux aħjar tfittxu is-salvazzjoni? Dik kienet ir-risposta ta' San Luigi Gonzaga. U allura din ir-risposta kienet risposta illi turi xemm ġo qalbu, xemm ġo ruħu, turi xem verament fil-fond tiegħu. U għalhekk alla volja ta' 17-il sena ma ddejjaqx u lest
biex jagħti lilu nnifsu lill-Alla.Ż-żogħżija tiegħu, l-entużjażmu tiegħu, il-ferħ tiegħu, in-nobiltà tiegħu, l-isem tiegħu, il-kunjom tiegħu. U lest li jagħti is-seta tiegħu, il-qawwa tiegħu, lest li jagħti il-ħajja lussuża tiegħu għax ried is-sema. U ħbib tiegħi, quddiem is-sema, quddiem dak li hu ta' Alla, xejn ma jiswa. U l-esperjenza ħbib tiegħi turina dan, turina l-esperjenza tagħna. Kemm ġieli nimtlew b'affarijiet fil-moħħ tagħna, kemm ġieli nagħmlu proġetti, kemm ġieli nagħmlu ħsibijiet, kemm ġieli jkun hemm nies illi aħna nagħmluhom l-Alla tagħna. U mbagħad jitraduk, jgħaddi żmien, xi ħaġa li tant kbira tispiċċa, xi ħaġa li tant kont tifraħ biha ma tibqalekx iktar dak l-entużjażmu. Xi fisser? Fisser li kollox jgħaddi, kollox jintem, kollox jispiċċa, kollox imur, kollox jgħaddi malajr. Imma din l-esperjenza mhix qiegħden biex ittaqqalna, ma qiegħden biex talmek li ta' hawn kollu jgħaddi. Sana Luigi diġà mill-età ta' 8 snin, diġà mill-età ta' 10 snin induna b'dan. U għalhekk ta' 17-il sena ma felaħx, ma sapportix. U allura telaq kollox biex jikseb is-salvazzjoni. Il-Vanġelu tal-lum jallimna dan kollu ħbib tiegħi biex dak li nagħmluh tassew bil-qalb. It-talb jgħidilna l-mulej tagħna Ġesu, il-karità jkompli jinsisti magħna il-mulej Ġesu biex nagħmluhom tassew bil-qalb. Għaliex? Għax jekk dak li nagħmlu ma nagħmluhx minn qalbna, ma nagħmluhx għall-glorja tiegħu, għall-imħabba tiegħu biex infaħru lilu biex minħabba fina jiftaħaru, mela allura jekk qed nagħmlu ħalina il-ħlas tagħna, diġà ħadnieh hawnhekk, diġà ħadna l-grazzi hawnhekk, diġà ħadna il-mertu hawnhekk. Dan ifakkarni fil-Qaddisa Santa Elisabetta ta' Trinità. Kienet magħrufa pjanista mill-aqwa, però omma ma riditix tmur soru għax ħadħalli dil-karriera, issa portiet. U x'kienet tagħmel wara recital, wara li qiegħda tbaxxi rasa u n-nies qed iċabxpula, hija kienet tbaxxi rasa kif suppost u tgħid għalik o Alla, għalik o Alla, għall-akbar glorja tiegħek o Alla. U għalhekk ma sapportitx laqqas u bħal Sana Luigi Gonzaga daħlet fil-kunvent ridet tagħti ħajjitha lill-Alla l-imbierek. Ħbib tiegħi, illum dan il-Vanġelu jallimna bil-kbir illi t-talb tagħna rid ikun talb illi ma nagħmluhx għall-oħrajn biex nidru qaddisin, imma biex nagħtu dusija lill-Alla, biex nroddu ħar lill-Alla. Il-karità ma tix tkun ġast biex inħossni sew, ġast biex inkun magħruf, ġast biex iħobbuni, imma l-karità tiegħi tkun biex nuri illi Alla jaħseb f'kulħadd, illi Alla qiegħed fostna, illi Alla qiegħed mal-batut, insomma biex nagħti glorja lill-Alla. U Alla li jara dak li hu fil-moħħbi irodloku. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Flimkien inresqu it-talb tagħna lill-mulej Ġesu Kristu biex ikompli jgħinna u jħarisna fil-mixja tagħna warajh. Nitolbu biex Sana Luigi Gonzaga itina l-grazzja li aħna wkoll bħalu dejjem ikollna ubidjenza sħiħa lejn dawk li huma fuqna. Ir-rispett kbir li kellu lejn il-ġenituri, lejn l-awtoritajiet tiegħu, il-superjuri tiegħu tal-Ġiżwiti, biex aħna wkoll nitolbu għas-superjuri tagħna jgħinhom il-mulej, iħarishom, iberikhom u tihom dak kollu li għandhom bżonn biex imexxuna fil-merat tal-ħajja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk ukoll biex bħal Sana Luigi Gonzaga ħafna żgħażagħ ikunu jistgħu jistqarru b'entużjażmu l-għotja tagħhom lill-mulej, jibqgħu iżommu fil-perseveranza u jberikhom Sana Luigi lil dawk kollha illi mid-dinja kollha se jinġabru fis-sajf għal Word You Day. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal morda kollha li Sana Luigi Gonzaga kien tant jistma' u jieħu ħsieb ħalli jarfu jgħixu il-mart tagħhom, id-batijiet tagħhom, is-sodda tal-mart tagħhom bħala l-kalvarju tagħhom, offerta u sagrifiċċju lill-Alla għal konverżjoni tal-imsejkna mitimbin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fl-aħħar nitolbu lil Sana Luigi Gonzaga biex bl-interċessjoni tiegħu jidħol għalina u l-koll biex illum narfu
f'din id-dinja illi tipprova taħkem is-safa ta' moħħna, is-safa ta' qalbna, is-safa tal-kbar u b'mod speċjali is-safa taż-żgħar biex nożżu dejjem iż-sbuħija ta' moħħ safi, ta' qalb pura, ta' intenzjonijiet tajba. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Ilqa' missier Qaddiż dawn it-talbiet tagħna. Ejna nwettqu dejjem ir-rieda tiegħek u għallimna biex bħal San Luigi Gonzaga ma naqtaw qalbna qatt, imma nibqgħu nipperseveraw fit-tajjeb u dan nitolbuh f'isem ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' Missier Qaddiż dawn l-offerti li jgħinuna biex nikbru fil-qalb tagħna biex bħal San Luigi Gonzaga nitħeġġu dejjem iktar fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżukħar lill-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddiż, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inraddulek ħajr bibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu ir-raj waħdini tagħna. U ma jħallix weħida il-merħla tiegħu imma jibqa' jibgħat rajja bħal San Luigi Gonzaga biex iħeġġu jmexxu l-poplu tiegħek lejn il-merat tal-ħajja bla tmiem. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennu l-innu tal-glorja u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint Mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs radlek il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalik. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni imqazza, Alla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli, ma' San Luigi Gonzaga u mal-qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu mela issa lill-Alla l-Missier biex narfuh bħala il-bżonn tagħna ta' kollox u bħal San Luigi Gonzaga ma nintrabtu ma' xejn fid-dinja imma mhux tad-dinja. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek, inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox
u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament tal-għena tal-qalb. Għatina li bħal San Luigi Gonzaga, aħna nixxejqu dejjem għal dan l-ikel li jċib f'ħajjitna, sa ma naslu għall-għena bla tmiem. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna ħlesinna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna
O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek li kulli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, affrilna d-dubietna palma naffru l-minuħati għalina, u la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li jisma' it-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik kulli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, affrilna d-dubietna palma naħfru l-minuħati għalina, għala daħalniex fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik ikolli trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib u istaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-glorja meta Sidna Marija telet is-sema bir-ruħ kif ukoll bil-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik ikolli trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-dubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa,
Mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru minn tal-glorja meta Sidna Marija ġiet inkurunata mit tliet persuni tas-Santissima Trinità. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatik, ikolli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna d-nubietna palma nafru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tamatana. Slima lik lilek li ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek li tniedu aħna u li nibku nonfu fid-dana u t-tadmuh. Ejja mela avukata tagħna dawar lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, orina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik, ikolli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju, għatihom amulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Litanija tal-Verġni Marija.
mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, missier etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja t'Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, l-iżjed safja, itlob għalina, l-iżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rabta l-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-mitimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina għaddisa Alla. biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarriż tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kum missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja aqlalna l-grazzja fil-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Bastian Martri, itlob għalina, Santu Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, San Luigi Gonzaga, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu is-Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Marija Omm Alla Marija Santissima, imbirek l-imqadsa Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.